Il-ħadd ta' 19 il-ġimgħa matul is-sena. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 12, versi minn 32 sa 48. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Le, merħla ċkejkna, tibżaw xejn, għax missierkom oġbu jagħtikom is-saltna. Bijaw ġidkom u għatuh karità u fitxu għalikom infuskom boros li ma jitmermrux, teżor li ma jiġix nieqes fis-sema, fejn l-ħallil ma jisraq u lanqas il-kamla ma tħassar, għax fejn hemm it-teżor tagħkom hemm tinsab qalbkom ukoll. Żommu ġembejkom mħażma u l-imsibaħ tagħkom mixewla. Kulu bħal nies jistennew lil sidhom lura mill-festa tat-tieġ biex malli jiġi u jħabbat jiftħulu minnu fih. Ħenjin dawk il-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jistru. Tassew ngħidilkom li ju jitħażem iqiegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. U kieku kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara jew tat-tielet u jsibhom xorta waħda fuq dmirhom, ħenjin huma. Kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf x'ħin ikun ġej il-ħallil ma kienx se jħalli min jinfidlu l-ħajt ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Mulej, għallu Pietru, din il-parabola qiegħed tgħidha għalina jew għal kulħadd? Wieġbu l-mulej: Int min tgħid li hu l-qaddej fidil waqli? Minu dak li s-sit qiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom semhom f'ħin l-ikel? Ħin dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li jafdalu ġidu kollu fidejh. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda jgħid f'qalbu: Sidi jiddawwar ma jiġi, u jaqbad isawwat lil qaddejja kollha irġiel u nisa u jiekol u jagħtiha għax-xorb u s-sokor. Sid dak il-qaddej jasal f'jum meta ma jkunx jistennieh, f'sija li fiha jieħdu għall-arrieda u jagħmlu bċejjeċ u jagħtih dak li ħaqqhom in-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf xi jrid sidu u madana kollu ma jħejjix jew ma jagħmilx li jrid sidu, swad kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf xi jrid sidu jagħmel xi ħaġa li jkun ħaqqa swad, dan ftit jissawwat, għax lil min taw ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu, u min ħallewlu ħafna fidejh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej, tifħil lilek Kristu. X'jista' jgħidilna l-eżempju tal-ħallil li jiġi bil-lejl dwar is-saltna Alla? Ġesu kien iħobb jirrakkonta l-istejjer. Ħafna minnhom kienu jispiċċaw b'tibdil drammatiku fiċ-ċirkustanzi li wieħed ma jistennihomx. Tista' timmaġina il-ħallil jafżal il-vittma minn qabel meta jkun se jisraqa. Għandna nkunu sorpriżi li naraw ħallil jaħrab teżor kbir li ma sabx min kien qiegħed jagħmel għassa fuqu. X'tgħidilna din dwar it-teżor li Alla fdanna? Meta Alla joffrilna s-saltna u jagħtina teżor bla qis, kif juru wkoll il-parabola tat-teżor moħbi fl-għalqa u dik tad-drakma li kienet tiswa ħafna f'Mattew kapitlu 13 versi minn 44 sa 46.
x'inhu dan it-teżor ta' valur bla limitu? Il-mulej innifsu u it-teżor tagħna u s-saltna li joffrilna is-saltna ta' paċi, ta' ferħ u ta' ġustizzja, kif insibu fl-ittra lir-Rumani kapitlu 4 vers 17. Il-mulej joffrilna relazzjoni miegħu bħala ulidu, kif ukoll il-weda tal-ħajja eterna. Dan it-teżor u ta' valur wisq akbar minn kull teżor li jista' qatt ikollna f'din id-dinja. U dan u aktar sikur? Imma huwa possibbli li nitilfu dan it-teżor jekk ma nagħmlux qassa fuq dak li ġiftat f'idejna minn Alla. U t-teżor tiegħek huwa fis-skur? Huwa Ġesu? Jekk illum Ġesu jitolbok kont ta' dan it-teżor li fdalek, se jsibek preparat biex tidħol għal dejjem fis-saltna tiegħu, jiġifieri fil-ġenna. Sinjur Alla, għamel li nkun għaqli fil-mod kif jien neżerċita ir-responsabbiltajiet tiegħi. Ħankun noġbok f'kollox. Għażiża Marija, int li int it-tron tal-erf, itlob għalija u miegħi biex inkabbar fija id-don tal-erf u tal-prudenza mogħtija lili mill-Ispirtu Santu, ħalli nagħmel użu tajjeb tad-doni, tal-ħin u tar-riżorsi li ġejt fdata bihom. Amen.